Wara qbil li kien hemm bejn iż-żewġ whips tal-gruppi parlamentari, id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat bit-tweġiba l-budget li ser ikun ippreżentat għada ser isir l-4 5 ta' Diċembru. Imbagħad il-kontrorisposta tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi issir it-2 10 ta' Diċembru. Eżatt wara dan id-diskors tal-Prim Ministru jittieħed vot dwar il-budget. Fil-ġimgħat li għaddew il-Prim Ministru kien iddikjara li għalih dan ser ikun vot ta' fiduċja fil-gvern immexxi minnu, waqt li fl-istess ħin id-deputat Franco De Bono kemm il-darba stqarr li ser ikun qed jivvota kontra l-budget. Intant, il-Parlament mistenni jkollu deputat ġdid peress li fis-sigħat li ġejjin il-Ministru Tonio Borg mistenni jħabbar ir-riżenja tiegħu minn membru parlamentari u dan biex ikun jista' jieħu postu bħala Kummissarju Ewropew sa tmiem il-ġimgħa. Bil-liġi wara riżenja ta' Borg tinfetaħ elezzjoni każwali fuq minn distrett, id-distrett li minnu kien elett fl-aħħar elezzjoni Tonio Borg. Intant, il-Kumitat tal-Ambaxxaturi tal-pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea it-tlieta filgħodu approva il-ħatra ta' Tonio Borg bħala kummissarju u issa n-nomina tal-Viċi Prim Ministru mistennija tkun approvata formalment mill-Kunsill tal-Ministri l-4 filgħodu.